Il-Partit Nazzjonalista nieda dokument ta' konsultazzjoni b'reazzjoni għal Labour Migration Policy b'appensa biex pajjiżna jibda jopera b'mudell ekonomiku ġdid. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret mix-Shadow Ministers Darin Karabont u Ivan Castillo fuq barra tal-binja tal-Aġenzija Identità fl-Imsida intqali li l-Partit Nazzjonalista hija dokument analiżi dwar il-Labour Migration Policy sabiex verament jissawwar mudell ekonomiku ġdid tal-pajjiżna minflok policy li m'għandha l-ebda viżjoni ċara. Id-dokument imniedi mill-Partit Nazzjonalista kien sottomess bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni tal-Gvern li dam biss 32 jum. Il-Partit Nazzjonalista qed jisħaq li kwalunkwe politika ta' immigrazzjoni li għandha lan li tindirizza l-isfidi tas-suq tax-xogħol f'Malta għandha tkun ibbażata fuq pjan ekonomiku li ħares fit-tul. Għalhekk il-proposti tal-Gvern kellhom jiġu akkumpanjati minn viżjoni ekonomika li tindirizza liema setturi ekonomiċi ġodda se jiġu żviluppati f'Malta u kif se jissaħħu dawk eżistenti. Darin Karabont saħaq li dan id-dokument kellu jiġi żviluppat fl-interess esklusiv ta' Malta u taċ-ċittadini tagħha u mhux bħala mezz ta' kontroll tad-danni għal falliment tal-Gvern. Gvern Nazzjonalista qiegħed jgħid il-kwistjoni kollha dwar il-Labour Migration Policy ma tistax tittieħed b'mod wieħeda. Bil-fors trid tiġi allaċċjata mal-mudell ekonomiku. U hawnhekk il-Gvern qiegħed jonqos. Il-Gvern sissa għadu ma ddikjarax, għadu ma qalx illi żbalja dwar il-modell ekonomiku preżenti u ser ibidlu. U mhux biss id-dikjarazzjoni li se jbidlu, imma kif se jinbidel, l-imsettur ekonomiku ġdid ser jinħoloq, l-imdirezzjoni sejrin. U l-Partit Nazzjonalista jgħid hemm bżonn li nbidlu il-modell ekonomiku. Min-naħa tiegħu Ivan Castillo qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem iressaq proposti ċari, bilanċjati u viżjoni fit-tul biex jindirizza dan il-qasam b'mod responsabbli u strutturat. Il-pjan, il-viżjoni ekonomika tal-Partit Laburista ikkrea chaos fil-pajjiż. Ġab il-pajjiż litteralment għal kubtieħ. U llum il-Partit Nazzjonalista qiegħed jagħti wkoll ir-rekomandazzjonijiet tiegħu permezz tad-dokument li ħankunu qegħdin nippubblikaw għax għada jispiċċa id-data tal-konsultazzjoni biex aħna wkoll nagħtu rekomandazzjonijiet tagħna. Minflok soluzzjonijiet ta' malajru superfiċjali, il-politika tal-Partit Nazzjonalista qed tiffoka fuq iċ-ċertezza li l-policies ta' immigrazzjoni immorru id fit ma' viżjoni ekonomika fit-tul. Id-dokument tal-Partit Nazzjonalista jikkonsisti fi 19 rakkomandazzjoni wara li ikkonsulta ma' diversi esperti fis-setturi ekonomiċi, legali u soċjali. L-ewwel u qabel kollox il-Partit Nazzjonalista ġibet l-attenzjoni għal bżonn ta' viżjoni ekonomika ġdida hekk kif bħalissa qed ngħixu f'ekonomija ta' overheating. Saru appellu wkoll biex it-tibdil ma jsirx bl-għaġla iżda jkun hemm konsultazzjoni serja studjata u b'interess ħalli wieħed jifhem sew li ma' setturi huma ta' surplus jew saturated. Dan fil-waqt li appellaw ukoll li jkun hemm previżjoni ta' ħaddiema TCNs ġodda fis-snin li ġejjin fil-waqt li ssir analiżi speċifika dwar is-setturi ekonomiċi differenti apparti ħtieġa li tingħata garanzija ta' infurzar tal-liġijiet. Rakkomandazzjoni oħra kienet il-kompetizzjoni għal postijiet tax-xogħol bejn is-settur privat u dak pubbliku. Fil-waqt li id-dokument ifakkar ukoll li l-uniċi setturi li fihom il-ħaddiema Maltin irnexxielhom itejbu u jipprogressaw fl-iskills tagħhom huwa grazzi biss għall-inizjattivi personali ħadu dawn l-istess ħaddiema. Minflok, il-Gvern Laburista ħolloq sistema instabbli u b'nuqqas ta' retenzjoni. Qed issir talba nspjega aħjar dwar l-aċċess dirett tar-reklutaġġ u garanzija li min iħaddem mhux se jkollu aktar burokrazija u li mhux se jinħolqu sistemi paralleli u strutturati. Rakkomandat ukoll li issir il-pubblikazzjoni tal-istudju dwar il-minimum termination rates u tingħata spjega tal-miżata minn min se titħallas u talba għal garanzija ta' proċess imħaffef għal kontijiet bankarji. Finalment saru rakkomandazzjonijiet għal miżuri bbażati fuq il-kwalifiċi, l-skills u l-kontribut ekonomiku l-valur miżjud u li jiġi pubblikati l-Labour Market Research Study. Intant, sforzi l-paniku jekk kif inotaw li kienet se ssir konferenza tal-aħbarijiet, it-tmexxija ta' identità ħadet id-deċiżjoni li iddaħħal il-barranin kollha fuq ġewwa tal-binja minflok baqgħu jistennew barra.